Numru 2 fit-triq l-Irlandiżi Bormla. Din hija d-dar fejn twieled u trabbatu minn Kumintov. L-erba' ħitan ta' din id-dar li raw lil Mintov isir perit, mexxej Laburista u kap tal-Oppożizzjoni, Prim Ministru u ġgant tal-politika Maltija. B'rispett lejn il-memorja ta' wieħed mill-istatisti ewlenin ta' pajjiżna, Joseph Muscat żar din ir-residenza fejn sab grupp ta' nies jilqgħuh uħud minnhom ġirien li jiftakru lil Mintov meta kien żgħir. Fosthom Teresa Kassar, anzjana ta' 85 sena li b'ton gburi qaltilna l-ritratt li hemm barra d-dar ta' Mintov Bormla ilu għandha għall-aħħar 40 sena u lanqas għal miljon lira ma tasal biex tbieħu. Mindu kont tfal nafu l-perit jiena. X'aħna hawnhekk din toħod nantu. Faċċata tiegħu tagħhom konna noqogħdu aħna konna tfalu. Niftakru kien dak xejn ta' ġuvnot kien jiġi għand in-nanna u. Tirrakkuntanna ġrajiet ħelwin tal-perit Dom Mintov. Meta kien jiġi kejjel xi bini, dakka kien jgħidli forsi ħija ma kellilu li xtajjeb meta kien qed titellanna d-dar. U inti tgħidla qalbi kont toqgħod tisfrattaħ, kont toqgħod titħaq, kont ngħidu għaj ma ħallini perit. Quddiem id-dar ta' Mintov iltqajna wkoll ma' Joe Paris li ilu attiv mal-Partit Laburista sa minn żmien il-perit. Jiddeskrivih bħala bniedem ta' qalb ħanina li jen meta kien hemm bżonn anke lil dawk li ma kinux viċin tiegħu. Il-perit Mintov tara inkwitat, jiena niftakar pereżempju bita wieħed meħbib kbar tiegħu li kien minn Bormla kien miet. Hemmhekk ta' pija Mintov jaf bil-kalma u jaf l-affarijiet jarhom kif fattuma l-ebda esterizmu. Joseph Muscat qal li n-nies ta' rida tajba minn kull naħa tal-ispettru politiku jirrikonoxxu li l-perit wettaq riformi kbar soċjali għal dan il-pajjiż. Quddiem ir-residenza tal-eks Prim Ministru, il-mexxej Laburista ħabbar li bħala parti mill-funeral statali ser jgħaddi korteo minn Bormla kif kienet ix-xewqa tal-perit u l-qraba tiegħu. Ħajkun hemm l-okkażjoni kollha jrid illi fil-jiem li ġejjin anka nilqgħu għall-aħħar tislima Bormla stess il-perit. Kulħadd mill-liċken wieħed sal-ikbar wieħed ikollu ċans jagħti l-aħħar tislima. Wara l-mexxej Laburista żar l-istess toroq li fihom qatta tfulitu u ż-żożija il-perit Dom Mintov fejn hemmhekk iltaqa' ma' diversi familji Maltin.